ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda lija quddiem l-għedowa tiegħi, biż-żejt idlikli rasi u l-kalċi tiegħi imfawwar. Ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Iva, it-tjieba u l-ħniena jimxu miegħi il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmar f'dar il-mulej matul iż-żminijiet. Ngħidu flimkien il-mulej u r-rajt tiegħi xejn ma jonqosni. Qari mill-ktieb tal-Lamentazzjonijiet. Misliem li ndaqwarba ruħi insejt x'inhuma r-risq u jiena qed qabet is-saħħa tiegħi u kull ma kont ninstema' mill-mulej. Ftakar mid-dieqa tiegħi fit-taħbit l-imrar u l-qrusa u ruħi taħseb u taħseb u nħossa ddub ġo fija. U dan bdejt newden f'qalbi għalhekk nittama jien. It-tiba tal-mulej li ma tinqeritx, li ma żżammx ħtietu, tjubitu u ħnijietu kull filgħodu ġodda. Kbira l-fedeltà tiegħek, semi l-mulej tgħid ruħi, għalhekk fih nitma' jien. Il-mulej tajjeb ma' min jitma' fih, mar-ruħ li tfittex lilu. I ħaġa tajba toqgħod biskiet kollu tinstema' tas-salvazzjoni tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu. U qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxin bħal maraj jifred in-naċ mill-gidien. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-gidien fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imberkin minn missieri, ħudu b'wirt tagħkom is-saltna li tħejjiet għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu iżżuruni, kont fil-ħabs u ġejtu ma' ġenbi. Imbagħad iweġbuh il-ġusti, mulej jgħidulu: meta rajniek bil-ġuħ u tmajniek jew bil-għaġġ u sqejniek? Meta rajniek barrani u lqajniek jew eri u libbisniek? Meta rajniek marit jew fil-ħabs u ġejna ma' ġembek? Tassew ngħidilkom kemm għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-Xitan u għall-anġli tiegħu.
Għax jiena kont bil-ġuħ u ma tmajtunix. Kont bil-għaċ u ma sqejtunix. Kont eri u ma libbistunix. Kont maritu fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad huma wkoll iwiġbuh mulej jgħidulu meta rajniek bil-ġuħ jew bil-għaċ jew barrani jew eri jew marit jew fil-ħabs u aħna ma qdejniekx. Iwiġibhom imbagħad u jgħidilhom tassew ngħidilkom. Kemm ma għamiltux ma' wieħed minn dawn l-iżgħar anqas miegħi ma għamiltuh. U jmorru dawn fid-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Tajjeb illi f'dan il-ġurnata tal-lum fejn il-Knisja qiegħda tistedinna biex nagħmlu t-tifkira tal-mejtin tagħna kollha u hija okkażjoni wkoll biex aħna nitolbu għalihom. Mhux hekk għaliex il-proċess tal-konverżjoni tagħna ma jaqafx f'din il-ħajja. Imma l-dawk li jmutu fil-ħbiberija ma' Alla, dawk li jmutu fil-ħbiberija ma' Alla, fil-grazzja ta' Alla, mhux hekk, fir-rieda ta' Alla, jingħatalhom żmien ta' tisfija, proċess aktar mill-żmien, ħanejdu hekk. Fejn kif tgħidilna Santa Katarina ta' Ġenova, illi kellha ħafna viżjonijiet tal-purgatorju, toqgħodux tisemgħu dan li jiġi fuq it-television jgħidilna li l-purgatorju f'intaw l-qassisin u dawn il-ħmerijiet kollha tafux. Dana jaqra l-iskrittura fejn jaqbillu hu. Sewwa. L-iskrittura titaqra kollha kemm hi. Mhux fejn jidhirlek int. Sewwa. Allura il-mulej jagħtina proċess. X'inhu dan il-proċess li inti tinqata' kif tgħid Santa Katarina ta' Ġenova, hija kienet tara l-erwieħ tal-purgatorju bħalli kieku għandhom irbit magħhom u dan l-irbit dejjem jinqata' biex huma jkunu jistgħu jersqu lejn il-viżjoni ta' Alla. Imbagħad bħal kull konverżjoni u x'hekk, konverżjoni titlob it-tbatija. Bħalma aħna f'din id-dinja biex aħna ninqatgħu mid-dnub tagħna, biex aħna nirbħu t-tentazzjoni u ngħixu l-ħajja tal-grazzja, hemm tbatija. Hekk jew mhux hekk. U allura kull tisfija titlob it-tbatija, u allura hemm tbatija. Imma Santa Katarina ta' Ġenova tgħidilna hija tbatija ħinja tal-erwieħ tal-purgatorju. Tbatija ħinja li huma għandhom lena tal-qalb għaliex jafu li huma salvati. Għaliex jafu li huma id-batija li qegħdin ibatu hija proċess ta' tisfija. U allura f'dan il-proċess ta' tisfija aħna wkoll nistgħu ngħinuhom bħalma ngħinu li xulxin f'din id-dinja u nitolbu għal xulxin, aħna ninterċiedu għall-erwieħ tagħna. U allura pereżempju fil-Quddisa ngħidu dik il-kelma importanti ħafna ftakar mulej. Għaliex ftakar? Għaliex propju aħna meta nitolbu għal xulxin dan li nagħmlu, aħna npoġġu lil xulxin fil-preżenza ta' Alla. Fil-memorja ta' Alla, kif jgħidu fil-Vant. U meta int fil-memorja ta' Alla, inti għandek il-ħajja. Alla jaħseb fik u jbirkek u jagħtik il-ħajja. Għalhekk kemm il-darba hawnhekk waqt it-talb tal-Quddisa niftakru nirrepetu din il-kelma ftakar. Biex aħna impoġġu li xulxin f'din il-memorja eterna ta' Alla fejn il-bniedem jgħix għal dejjem. Allura tajjeb ukoll li f'dan il-jum mhux hekk naħsbu ftit fuq dawk li konna nsejħulhom in-novizzmi illum ħadd m'għadu jitkellem fuqhom għaliex illum sirna moderni, progressisti, emanċipati.
Imma dawn huma affarijiet importanti għal bniedem spiritwali. L-ewwel qed hemm il-mewt. Il-mewt għaliex il-mewt? Għaliex hemm ir-riflessjoni fuq il-mewt? Għaliex il-qaddisin il-mistiċi jaħsbu fuq il-mewt? Mhux għax huma pessimisti, mhux għax jobodu l-ħajja. Le, imma bil-kontra biex jiena nivvalorizza l-ħajja. Li aħna għandna ħajja li hija qasira, li l-ħin kollu għaddejja. U din il-ħajja hija grazzja li jiena irrid naħtafa illum, mhux għada, għax għada ma nafx x'ħankun hawn jiena, nista' noħroġ hemm barra u tajjarni trakk. Daqshekk. Iż-żmien tiegħi għalaq. Ma nafx meta. Allura l-Iskrittura tgħid jekk illum tisimgħu leħen il-mulej la twebsux qalbkom. Aħna kull filgħodu sewwa fil-talb tal-liturġija tas-sigħat ngħidu dan is-salm, jekk illum nfakru l-Knisja tfakkarna, jekk illum inti tisma' leħen il-mulej twebbisx qalbek għax għada ma tafx mhux ħatqum. Il-ħajja hija grazzja. Grazzja għal xiex. Biex aħna ngħaddu mill-ħajja tal-ġisem li tawna omna u missirna li tgħaddi għax hija l-ħajja skont in-natura, skont l-ewwel ħolqien. Biex aħna nidħlu fil-ħolqien il-ġdid, fil-qawmien ta' Kristu. Din hija l-grazzja sewwa li rridu naħtfu f'din il-ħajja. Sewwa? Biex minn din il-ħajja li tgħaddi li hija l-ħajja tal-ġisem aħna ngħaddu għal ħajja li ma tgħaddix, għal ħajja eterna li hija grazzja li Ġesu Kristu tagħna bil-mewt u l-qawmien tiegħu. U din il-grazzja aħna mistednin li niftħu jdejna għalija, daqshekk biss. Daqshekk biss. Li jiena niftaħ idejja għal din il-grazzja. U allura l-ħsieb tal-mewt daħħalna f'dan l-għaqal tal-qaddisin. Li l-ħajja mhijiex logħba, li l-ħajja rrid noħodha bis-serjetà. Li jiena m'iniex qiegħtaw biex insir sinjur, laqas biex insir famuż, laqas biex ixxaxpu lin-nies, dawn huwa affarijiet huma kollha jgħaddu. Fruwat għal fruwat tgħid l-Iskrittura. X'jiswa? Ħaġa waħda tiswa. Kif jgħid il-Vanġielu, ħaġa waħda tiswa. Il-ħajja ta' dejjem. U allura dan huwa s-sem li aħna mistednin biex nilqgħu fil-ħajja tagħna. Mbagħad hemm il-ġudizzju. X'inhu huwa l-ġudizzju? Il-ġudizzju wara kollox huwa dak li jiena qed ngħix illum, dak li jiena qed nażel illum, dan huwa l-ġudizzju. Li jiena quddiem din il-grazzja ta' Alla, jiena nagħmel għażla. Jew nilqaħħa jew imbarrija. Jew naċċetta din il-grazzja ta' Alla, jew nimbutta għalhem nagħlaq il-bib tiegħi għalija. Għalhekk Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan jgħid mhux jiena nagħmel ħaq minnkom, imma il-kelma li qedtilkom tkun hi li tagħmel ħaq minnkom. Hija din il-kelma li aħna smajna li tagħmel ġudizzju minna. Għaliex il-kelma jekk inti tilqaħħa illum, jekk inti temmina u tgħixha, issalvak. Jekk inti tirreżisti għalija, inti tkun għażilt il-kundanna tiegħek. Ara ħuti, il-mulej lilna jħallina fil-libertà. Għaliex is-sejħa tagħna hija s-sejħa tal-imħabba biex aħna nħobbu lil Alla u nkunu maħbubin minnu, u l-imħabba mhijiex bil-fors. Tista' tagħmel ħafna affarijiet bil-fors fil-ħajja, il-liġijiet huma bil-fors, it-taxxa bil-fors, il-vatt bil-fors, fenna fina ma nafx. Ħafna affarijiet oħra. Imma l-imħabba ma tistax tagħmlilha liġi. Jew l-imħabba tiġi mill-qalb jew inkella m'hemmx. Ma tiżistix. Mhix kwistjoni
ta' regolamenti. U allura biex tħobb hemm bżonn il-libertà, l-imħabbija fil-libertà. Jiena nħobbi xi ħadd mhux għax nibża minnu, mhux għax nistenna xi ħaġa minn għandu, mhux għax jista' jtini premju li dik dak huwa serviliżmu. L-imħabbija xi ħaġa oħra. U biex ikun hemm din l-imħabba hemm bżonn il-libertà. Allura l-mulej tagħna d-don tal-libertà li jiena nażel. Raw daqsxejn il-libertà ma tfissirx allura dak li jgħidulna hemm barra li inti tagħmel li trid. Għaliex San Pawl stess jgħidilna jekk inti timxi mal-passjonijiet tiegħek, inti il-sir tal-passjonijiet tiegħek m'intix liberu. Il-libertà mhix biex aħna nagħmlu li rridu. Imma l-libertà biex jiena nażel minn jeddi, minn qalbi, dak li Alla qiegħed joffrili li huwa l-ħajja ta' dejjem. Allura dan huwa l-ġudizzju. Ma nimmaġinawx xi qorti sewwa bil-avukati u dawn l-affarijiet kollha. Veru, l-Vanġielu hawnhekk jagħtina tixbieħa ta' tribunal. Hija parabola wara kollox, hija parabola lill-mulejja tina. Mhux hekk. Parabola tal-lum, ħalli ngħidu kelma fuq il-Vanġelu huwa l-ġudizzju tal-ġnus. Vanġelu ta' San Mattew jagħti 3 verżjonijiet tal-ġudizzju. Hemm il-ġudizzju tal-poplu ludi, l-10 xebbiet. Il-poplu qed jistenna l-Messija, imma l-Messija ġie u l-poplu ma rfux. Baqa' rieqed, aljenat. It-tieni ġudizzju huwa l-ġudizzju tad-dixxipli, l-10 talenti. X'inhu huma l-10 talenti? L-10 talenti mhux li naf inkanta jew nisfen jew nagħmel il-matematika. Il-talenti x'inhu huma? Il-talenti huwa l-Ispiritu Santu li ġie mogħti lilna. U aħna fuq dan ħankunu ġġudikati. Fuq kemm jiena ħallejt l-Ispirtu jagħmel frott fija. Sewwa? Imbagħad hemm it-tielet ġudizzju li huwa l-ġudizzju tal-ġnus. Hawnhekk jgħid b'mod ċar ħafna. Jinġabru quddiemu il-ġnus kollha. Min huma l-ġnus? Il-ġnus huma dawk li qatt ma semgħu b'Ġesu Kristu, dawk li ma jemmnux b'Ġesu Kristu. Imma anke l-dawn il-mulej jagħtihom il-grazzja li jiltaqgħu miegħu. Fejn? Fil-fqir, fil-batut, f'min għandu bżonn. U allura tassew għalihom dawn il-fqir isir sagrament ta' Ġesu Kristu, okkażjoni ta' salvazzjoni. Għaliex fl-ittra ta' San Pawl lil Titu hemm miktub Alla jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw. Li ma jfissirx li kollha ħajsalvaw. Imma Alla jrid li l-bnedmin kollha jsalvaw. U allura jagħtihom il-grazzja lil kull wieħed. Alla jagħti grazzja tas-salvazzjoni. Din hija garantita. Li l-bniedem imbagħad jista' jilqaħħa jew le b'mod liberu. Fuq da jitkellem il-Vanġelu tal-lum. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem li anke dawk li ma jissemmewx b'Ġesu Kristu fil-fatt jgħidulu aħna qatt ma rajnik, qatt ma nafu minn int. U jgħidilhom kull meta għamiltu xi ħaġa ma' dawn iċ-ċkejknin, intom għamiltuh miegħi. Dakinhar intom iltqajtu miegħi. Allura anke dawn li ma jafux il-Kristu jingħataw din il-grazzja. Mhux hekk. Meta jiltaqgħu mal-fqir, mal-batut, mal-ħabsi, mal-marit, u x'inhu. U meta jieqfu miegħu, meta jagħmlu karità miegħu huma ikunu qegħdin jiltaqgħu ma' Kristu. L-aħħar żewġ novissmi huwa l-ewwel wieħed huwa l-infern. X'inhu huwa l-infern? L-infern huwa s-separazzjoni eterna minn Alla. Mhux hekk, Alla lilna ħalaqna xbija tiegħu, imbagħad il-Vanġielu jgħid dik il-kelma tremenda tal-biża' morru minn qudiemi lilkom ma nafkomx, ma narafkomx. M'hemmx iktar ixbija tiegħi fikom. Għalija intom ixtri xbija mħassra. Dan huwa l-infernu meta il-bniedem jibqa' vojt,
من din il-grazzja li huwa ġie imsejjaħ biex jirċievi. Hija l-akbar falliment, l-akbar traġedja tal-ħajja tal-bniedem. U allura mbagħad hemm dawk li joġġezzjonaw jgħidu ma jekk Alla huwa missier, jekk Alla huwa mħabba, kif jista' jippermetti li xi ħadd jintilef, li xi ħadd imur l-infern, appuntu. Għaliex Alla huwa mħabba, għaliex lilna jħallina fil-libertà. Għaliex kif jgħid Sant Wistin, l-akbar kastik li Alla jista' jagħti lil min ma aċċettax il-grazzja tiegħu huwa li jieħdu fil-ġenna. Immaġinaw xi ħadd jaqbdek sewwa jieħdok ġonofs festa tat-tieġ, inti ma taf il-ħadd, ħadd ma jafek, inti liebes maħmuġ imqatta u fost dawk in-nies kollha inti x'tagħmel inti? Inti tirex bil-mistħija. L-uniku xewqa li jkollok huwa li taħrab il-barra minn dak il-post. Mhux hekk. U allura din hija l-kundizzjoni li jsib ruħu fiha il-bniedem meta huwa imneżża mill-grazzja ta' Alla. Ix-xewqa tiegħu li jaħrab, ktib tal-Ġenesi Adam. Meta Adam jidneb x'jagħmel? Jinduna li huwa qarwien. U x'inhi l-era fl-Iskrittura? L-era fl-Iskrittura hija s-sinjal tal-waqa, ta' djufija, ta' dnub tal-bniedem. All right? U allura x'jagħmel Adam? Adam jaħrab jistaħba minn Alla. Huwa l-infern. U allura aħna fil-qudiesa fl-ewwel talba Ewkaristika nitolbu lil Mulej jgħidilna ngħidulu eħlisna mit-telfien ta' dejjem. Eħlisna mit-telfien ta' dejjem. Biex din hija l-ikbar disgrazzja li aħna jista' jkollna. Ħuti ma nitqarqux. Biex hemm qed jgħidilna u dan l-infern ma jeżistix, l-infern huwa vojt. Nisimgħu ħafna minn dawn l-affarijiet. San Ġwan Bosco, San Pio tal-Pjagi, Franġisku Ġaċinta, ta' Fatima, Santa Faustina Kowalska u ħafna oħrajn kollha raw l-infern. Ħadd minnhom ma qal li huwa vojt. Ħadd minnhom ma qal li huwa vojt. Mhux biex noqogħdu nagħmlu babaw. Sewwa? Għaliex aħna nafu li għal minnu fil-grazzja t'Alla ix-xitan ma jistax għalih. Għal min għandu l-qawwa tas-sagramenti sewwa u jirċivihom kif jixraq huwa mimli bil-grazzja t'Alla li l-attakki tax-xitan ma jagħmlulna xejn lilna. Imbagħad hemm il-ġenna, x'inhi l-ġenna? Il-ġenna hija din l-għaqda eterna ma' Alla. Mhux hekk. Li aħna nkunu ħaġa waħda fi Kristu. Hija dan l-istat ta' ħajja eterna. Aħna għandna kelma kera mistrieħ ta' dejjem. Ħalli kieku mmorru xi vakanza hemm f'xi lokanda noqogħdu niklu għandu x'jaqsam xejn. Il-ħajja tas-sema hija din il-parteċipazzjoni fil-ħajja divina ta' Alla. Anke l-Iskrittura tgħid, intom issiru Allat. Aħna nieħdu sehem mill-ħajja ta' Alla. Mill-ħajja li ma tgħaddix, jiġifieri, li ma tispiċċax, li m'għandix limiti. U allura din il-ħajja li hija dinamika, li hija wkoll skoperta, li hija wkoll dejjem għall-eternità turina xi ħaġa ġdida, mhux hekk. Tpoġġina f'din il-komunjoni ma' Alla u mal-aħwa fil-ġisem wieħed li huwa ta' Kristu. Jalla ħuti il-Mulej jatina l-grazzja li aħna jkollna din il-viżjoni ħinja tal-ħajja ta' dejjem. Nitolbuha għal ħutna li telqu qabilna, nitolbuha wkoll għalina biex il-Mulej jagħtijinna fil-ħniena tiegħu.
mixburin għal dawn il-misteri qaddisa. Ejjew nresqu t-talb tagħna lill-Alla li jista' kollox sabiex iħenna lina u jagħtina dak li neħtieġu. Iqaf mulej mal-Knisja tiegħek u għatija lix-xandarma kullimkien is-salvazzjoni tiegħek għall-ġnus. Nitolbu. Ħalli qatt nieqes mulej il-poplu tiegħek lill-poplu tiegħek minn rajja qaddisa li jmexxuh fis-sewwa u l-verità. Nitolbu. Għati mulej il-paċi lid-dinja kollha biex il-bnedmin jgħixu flimkien fis-sliem tiegħek. Nitolbu. Ieqaf maħutna l-morda u għatihom it-tama u l-faraġġ tiegħek fit-tiġrib tagħhom. Nitolbu. Bierek il-familji kollha tagħna u żommhom fir-rabta tal-imħabba tiegħek. Nitolbu. Daħħal lil ħutna mejtin kollha li raqdu fis-sliem tiegħek fil-għena ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej il-grazzja li nagħmlu mewta tajba mingħajr rajb u fil-fidi vera biex nidħlu għal dejjem fis-sema mal-qaddisin tiegħek. Nitolbu. Ħajjifraħ dejjem mulej il-poplu li inti ksibt għalik sabiex imwettaq mill-għajnuna tiegħek jaqdik bil-fedeltà kollha u jasal għal milja tal-weda li għamiltlu bi Kristu Siedna. Il-qadan il-ħobs mulej, il-qadan l-imbit, il-qad il-ġurnata fl-offerta tiegħek. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqi kollox fit-tbitek tajt tal-ħobs tal-kufrek. Fattartu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Il-ħajja tiegħek, il-ħajja fl-offerta tiegħek. Mbierek int mulej Alla tal-ħolqi kollox fit-tbitek tajt tal-inbit li qed innofrulek. Frotta d-dieli u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xogħol tal-ħobs. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej jilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek għal qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek li miegħu qegħdin ninaqdu bis-sagrament il-kbir tal-ħniena tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Iħil mulej ma'kom narfgħu qlubna l-fuq niżżu ħajr lil mulej Alla tagħna sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna u waħdu laqa il-mewt biex aħna ma mmutux u miet minn rajħu waħdu biex aħna il-kol ngħixu għalik għal dejjem. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek. Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt cieli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna
in excelsis. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Seydna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħ il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu u qal: ħudu wixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerred għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, nħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Ljun mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu li benta Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżilna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħatija lina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek, nħallilkom is-siliem nagħtikom is-siliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-siliem u l-għaqda li inti trid fiha, li tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien mad-demm ta' Kristu. Ħaruf talla.
ولا يجوز كريستو بنا على حاجة لا يكفو السنة بريرا المسير وبالخبر الاسبوع الصادق هيدا الخير الجسد والتصديق على السبت ولا بالخصوص خلينا عدل فرد من دانو الحروف تلا دانو اللي ينخد نبيت الدنيا حين ينداوك اليوم مستيدنا اللكلة الحروف ولا يمسوا اللي يشتغل الصافتين زيت كلمة واحدة وروح تكونوا فيها جسم كريستو خارسني على الحياة ديم أمين
Nitolbu. Għati mulej id-dawl u s-slim l-qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtin li għalihom iċċelebrajna dan is-sakrament tal-Eid bi Kristu Siedna. Fit-tmiem din il-quddisa issa sejra nimbirku l-oqbra li għandna f'dan is-santwarju sabiex nitolbu għalihom fl-istess ħin għal-mejtin tagħna kollha u għal dawk kollha li raqdu fis-slim ta' Kristu. Jidbirku s-salvdalijiet ta' Karmni Grima u anke Franġisk Portelli. Tnejn li kellhom dak il-kuntatt ma' Omna Marija. Sa saċerdot se jmuru jbirek il-fdalijiet ta' Franċ tal-Arb, Franġisk Merċieqa, u r-rettur li bena dan is-santwarju. Hawnhekk hawn l-fdalijiet tiegħu, Dun Giuseppe Portelli. Hemm ritratt tar-rettur Monsinjur Beneditt Camilleri li beda d-devozzjoni f'post Bacchusmar ġewwa Melbourne ta' Pinu u miet din is-sena. L-aħħar mhux l-inqas is-saċerdot li miet fl-2004 Dun Mikiel Attard. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridint kif fis-sema hekk fl-art. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għatihom mulej n-mistrieħ ta' dejjem, istrieħu fil-paċi. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Barikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Bir-roddu ħaj. Infaħru lil Marija, tal-law tal-bnedmin, nannula l-izba anja bil-ferħ tal-qlub safin. Marija u manina min qalbna nitolbu, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbu. Il-ġurnata tajba l-kulħadd.